u sabiħ li meta wieħed ikollu problemi ta' saħħa għalmenu jaf li jista' jsib komfort għalih u għal dawk li eżistijaw. Dan u dak li Puttinu jagħmel tfal iżda mhux biss li sfortunatament ikunu għaddejjin minn dawn iż-żminijiet. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt żjara li jagħmel fil-Marsa Sports Grounds waqt l-edizzjoni ta' din is-sena tal-Maratona ta' Puttinu. Akkumpanjat mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Clyde Puli u nota kif grazzi għal għaqdiet bħal Puttinu dawk li jkunu fl-aktar żminijiet delikati ta' ħajjithom jistgħu jsibu imqar warda f'nofs ix-xewq li tipprovdi l-ħajja. Meta xi ħadd ikun fil-bżonn, meta jkun qiegħed f'mart li jkun diffiċli ħafna, għall-inqas ikollu l-komfort illi jekk ħajsifer ħajsib lajnuna, jekk għaddej anke minn issues ta' emozzjonijiet li jrid jieħendi li jjsib min jgħinu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li Puttinu jaqat lil Maltin u Lawċin kollha filwaqt li dawk li jkunu ġew bżonnu jagħtu daqqatit biex aktar nies igawdu huma wkoll. Tara l-entużjażmu tbissim ta' ħafna nies li jkunu ġarbu huma imma jridu jagħtu jgħinu lil ħaddieħor jaqsmu l-esperjenzi u jagħmlu dik in-naqra biex jirnexxielhom jiġbru ħallu mbagħad jiġi amministrat dan il-fond li qed jgħin tant u tant nies li jkunu fil-bżonn li jkunu fl-iktar parti vulnerabli ta' ħajjithom. Il-messaġġ ta' għaqda der ukoll fost il-membri parlamentari miż-żewġ naħat tal-Kamra li naqdu f'logħba biex jinġabru fondi għal din l-istess kawża. Net News tkellem mal-wib tal-Grupp Parlamentari Laburista Byron Camilleri li esprima l-ferħ ta' żewġ gruppi li jgħinu lill-organizzazzjoni bħal din. Għajjajna ħafna minna naħseb għandhom bżonn daqsxejn iktar training, imma nispera li dik kienet l-ewwel logħba bejnietna din leġislatura nibqgħu nagħmlu minn dawn il-logħbiet anke għal nobli sabiex ngħinu organizzazzjonijiet differenti li jagħmlu ħafna ġid fil-Gżejjer Maltin u Għawċin. Min-naħa tiegħu deputat nazzjonalista Claudio Grech qal li dan l-isforz tal-membri parlamentari u wieħed żgħir ħdejn il-ħidma imprezzabbli li jagħmlu n-nies ta' Puttinu. Naħseb dan huwa ġest żgħir ħdejn dak li jagħmlu dawn in-nies jagħmlu affarijiet imprezzabbli għas-soċjetà tagħna li finalment meta jkun hemm għan importanti għan komuni kulħadd jiġbed ħabel wieħed għalkemm f'kull uri kemm xejn differenti.